Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg attenda għal velja organizzata mill-Aqda Estremista Repubblika fit-toroq ewlenin tal-Belt Valletta, akkumpanjat mill-Viċi Kap Elix Perici Kalanxone u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Sabin Aġus Kaburdin fost oħrajn. F'din l-istess velja l-Olandis Peter Omtzigt sostna s-sodisfazzjon tiegħu li l-Parlament Ewropew mill-ġdid se jkun qed jiddibatti s-salt nadrid f'pajjiżna wara pressjoni mill-Partit Nazzjonalista f'dan l-aħħar xahar, partikolarment mill-Europarlamentar Nazzjonalista David Casa biex ikompli ikisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. And we'll debate on the state of law, of the rule of law, or rather the lack of it in Malta. Din il-ġimgħa ħareġ kif il-Partit Nazzjonalista ta' Alex Borg kompla fejn ħallow il-preċessuri tiegħu, jiġifieri li jagħmel iħsar il pajjiżna barra minn xtutna waqt li ġiet ippreżentata mozzjoni oħra kontra Malta fil-Parlament Ewropew. Fl-aħħar jiem Borg kien fi Brussell u fost oħrajn kellu laqat fil-Parlament Ewropew, inkluż ma' tmexxija tal-Partit Popolari Ewropew, l-IPP. Konferma ta' dan kien estqarrija minn David Casa il-ħamis filgħodu fejn saħansitra qal li jinsab gburi bil-mossa kontra pajjiżna. Xahar naħdmu fuq dan id-dibattitu kif ħdimna għal 8 snin sħaħ. Insegwu dan id-dibattitu ħalli nsiru nafu iktar kif jaħsbu għal-Ewropej dwar qtita Daphne Caruana Galizia. Meta One News taqsih dwar dan l-aġir il-Kap Nazzjonalista għażel li ma jkundannax. Ħadd ma jgħid kontra Malta, ta' ġifieri l-fatt li l-kont tispinjaw li kontra Malta hija xi ħaġa li l-ebda pajjiż Ewropew ma jħodkom bis-serjetà, ġifieri hija xi ħaġa ġifieri aħna kull pajjiż. Ma tikkundannax ġifieri lil David Casa. Għax ma għax hekk. Sansitra il-Kap Nazzjonalista kompla jgħid li dan l-istazzjon għandu aħbarijiet ħsiena u differenti minn ta' ħadd ieħor.